Fil-jum magħruf bħala Black Friday madwar id-dinja bosta japprofittaw ruhom mill-prezzijiet imraħsa li joffru l-ħwienet. F'pajjiżna wkoll bosta ikunu qed jistennew din il-ġurnata sabiex jibbenefikaw minn prezzijiet vantaġġjużi offruti mill-ħwienet lokali. Dan il-jum li oriġina mill-Istati Uniti u kompla jinfirex madwar l-Ewropa kull ma jmur qed isir aktar popolari mal-Maltin. Iżda bħas-sena li għaddiet fi Black Friday ta' din is-sena iddomina x-xiri online. Dan il-fattur derbi ċar hekk kif barra il-ħwienet ma kienx hemm serbut twil ta' nies jistennew. One News żar diversi stabbilimenti madwar il-ġurnata tal-ġimgħa fejn iltqajna ma' nies li xorta preferew jagħmlu x-xiri tagħhom billi jkunu preżenti fiżikament fl-istabbilimenti. Tkellimna wkoll mad-direttur ta' stabbiliment tal-ħwejjeġ fil-Ħamrun, Ċettina Sajd, li qalet kif l-iskontijiet f'dan il-jum saru mistennija mix-xerrejja lokali. Black Friday issa qiegħda tieħu mhux ġurnata waħda, imma qed tieħu anke forma hawn minn anke xahar, ġimgħa, ġranet, ovvjament weekends, imma dil Black Friday nista' ngħidlek iva qed tkun mistennija minn ħafna nies għaliex ovvjament qegħdin jifrankaw. Hija qaltilna wkoll kif Black Friday hija l-ewwel opportunità għax-xiri tal-miliet. Black Friday qiegħda il-first shopping, Christmas shopping għal nies. Iva nies qed jieħdu l-opportunità li fil-Black Friday iva jiġu jagħmlu x-shopping presents iva għall-miliet. Ovvjament dak li jkun qed jifranka, qed jieħu gost jifranka, allura għaliex le. Jiġu jagħmlu x-shopping tal-miliet. Xhieda ta' dawn huma n-nies li tqajna magħhom li qalulna bl-iskontijiet li se jibbenefikaw minnhom u r-rigali tal-miliet li xtraw bi prezz irħas. Rajt mhux ħażin. Nidieħla żgħar, fimt? Imma preparata li nixtri toj minn hawn. Nixtri kaffi baġam, ħaġa tal-bun u nixtri xi mobile. Somma mhux kollha tajbin ta' laqas ittihom tort tiftakar li kellna dik tal-pandemija. Ċettina Sajd qaltilna wkoll kif bosta stabbilimenti lokali saru joffru skontijiet vantaġġjużi fil-jiem ta' qabel din il-ġurnata tant maħbuba minn min iħobb jixtri fil-waqt li jifranka xi ħaġa. Dis-sena ovvjament aħna kulħadd ħaseb minħabba l-pandemija allura ma mluwiex f'ġurnata waħda u kienet tagħmel sens li ma tagħmilx f'ġurnata waħda. U iva naħseb li anke forsi min jaħdem u ma jkollux ċans jixtru bil-kumdità għaliex le weekend, għandek weekend jew forsi ġimgħa u biex dak li jkun relax u jixtri iktar bil-kwiet.